Fl-Isptar Mater Dei se jiżdiedu 56 sodda. 22 minn dawn se jkunu lesti għall-pazjenti sa Frar tas-sena d-dieħla. Dan ikkonfermah ma' News il-Ministru għas-Saħħa Godfrey Farrugia. Din is-sena li għadha kemm għaddejna għaddiet żidna 50 sodda. U hemm pjan li s-sena d-dieħla nżidu 56 sodda u s-sena ta' wara sena 2015 ġo Mater Dei ukoll sa nżidu 68 sodda. Ġifieri daw is-sodda turi li għandna ħafna strateġija ġo Mater Dei fejn nistgħu nżidu sodda akuti. Il-Ministru spjega fejn se jiġu allokati s-sodod. Irrakajna l-ispazju li hemm ġo Mater Dei tal-imod maniera li jżidu s-sodod mingħajr ma jkollna bżonn pazjenti li jitqiegħdu fil-kuraturi. U l-istess nistgħu ngħidu li għall-aħħar għas-sajf għandhom jiżdiedu 18 sodda oħra bej Mater Dei u l-onkoloġija 18 sodda oħra li huma ġodda u fuq li hemm li dak li ġa u eżistenti ġo Mater Dei. Aħna m'għedniex nagħmlu l-forecast biex inżidu s-sodod fil-kuraturi, anzi qegħdin nagħmlu l-forecast biex is-sodod ikunu dawk bħalma huma ta' Mater Dei, sodod komdi fejn il-pazjenti kollu privatezza tiegħu. Se jiżdiedu bi 300 sodod bi private public partnership li se jkunu l-aktar għal pazjenti li għandhom bżonn kura fit-tul. Di se tajn f'każijiet fejn anzjani jispiċċaw ma jkollhomx fejn imorru wara l-kura, punt li qabel miegħu wkoll ingalja mill-Unjoni tal-Infermiera u l-Qwiebel. Hija pass fid-direzzjoni tajba, dan ikompli inaqqas il-pressjoni li hemm fl-Isptar Mater Dei u fl-istess ħin tiġi indirizzata il-waiting list li hemm ta' pazjenti li qed ifittxu sodda f'residenza. Paul mill-istess MUMN stqar ma' News li nhar il-ħamis li ġej se seħlaqa bejn il-Union u l-Ministru Farrugia u wara l-Union mistennija tenni l-pożizzjoni uffiċjali tagħha. Bilan l-Isptar Mater Dei dejjem ikompli joffri servizz aħjar, dan il-Gvern jidda unit ta' bed management u bed discharge. Barra minn hekk qed jinbnew żewġ swali ġodda msejħa Acute Medical Wards minn fondi Ewropej. Proġett li se jwassal biex sas-sena 2015 jiżdiedu 68 sodda.